Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma jafx kemm hemm negozji li se jbenefikaw mit-tnaqqis tal-income tax li propona l-Partit Nazzjonalista stess. F'xi mument jgħid kulħadd, iżda mitlub id-dettalji jinfixel. Waqt żjara li għamel ħamis filgħodu f'numru ta' ħwienet f'Ħattart, staqsejna lil Simon Busuttil kemm negozji se jbenefikaw minn din il-weda, iżda ma kienx kapaċi wieġeb. Kemm huwa n-numru ta' self-employed imma forsi l-mistoqsija fuq l-oħrajn li 6,000. Dokument, immaġina li hemm fid-dokument. Id-dokument għalli bnieh iktar minn darba, iżda kien m'hemm indikat in-numru ta' kumpaniji jew self-employed li se jgawdu mill-bidla proposta. Mistoqsi jekk hux se jkun hemm min se jkun esklus ma kienx ċar lanqas. Firti konferma li kull kumpanija se tkun qed tibbenefika. Nagħmlu politika għażax. Naħseb li Tista' tgħidli tista' le qed naqbel, però tista' tgħidli min se jkun qed jibbenefika minna biex nagħmluha ċara din. Fid-dawli minn meta Simon Busuttil ħareġ b'din il-weda ma waqafx jitkellem fuqha, tlabni iktar dettalji, iżda min għandu ma waslux. Dr. Busuttil ma weġibtnix. Qed insaqsik mistoqsija ċara. Jekk hux il-kumpaniji kollha se jkunu qed jibbenefikaw minn din l-iskema ta' tax reduction. Tista' tfisser li inti please. Minn nhar il-ħadd din kienet l-ewwel opportunità li nistaqsu lil Busuttil dwar is-suġġett, iżda l-mistoqsija sempliċi ta' kemm se jibbenefikaw ma ħadna ebda tweġiba. Bħal donnu l-kap tal-Oppożizzjoni ma jafx jippropona huwa stess.